Gvern ġdid nazzjonalista jrid li jkun hemm qabża kbira f'kull livell edukattiv biex ikun żgurat li l-istudenti u żgħażagħ ħawċin ikollhom l-aqwa opportunitajiet ta' tagħlim. Waqt żara li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għamel fil-kampus tal-MKAS Fgħawdex huwa kellu l-okkażjoni jiltaqa' ma' numru ta' studenti li tkellmu miegħu dwar kemm huwa importanti li jkun hemm iktar investiment f'din il-binja filwaqt li jiżdiedu l-korsijiet li jkunu offruti. Bernard Grech fakkar kif l-edukazzjoni dejjem kienet priorità għall-Partit Nazzjonalista fejn semma kif l-MKAS hija ħolma ta' suċċess ta' Gvern Nazzjonalista. Iżda l-Partit Nazzjonalista mhux se jaqaf hawn għaliex qed iwiegħed ukoll MKAS ġdid Fgħawdex fejn apparti li jiżdiedu l-korsijiet offruti jiġu introdotti korsijiet ġodda f'diversi oqsma marbutin mal-10 setturi ekonomiċi ġodda li se jinvesti fihom pajjiżna. Illum wasal il-moment illi napprezzaw li l-MKAS Fgħawdex irid jikber u allura aħna rridu li nagħmlu u nibnu binja ġdida tal-MKAS biex inkomplu nagħtu l-opportunitajiet lil diversi żgħażagħ ħawċin manka Maltin jekk iridu jiġu jistudjaw hawnhekk għaliex id-diversifikazzjoni tal-korsijiet dejjem tikber, il-ħtiġijiet fl-industrija manka f'setturi differenti dejjem jikbru u bla dubju peress li aħna ħanoħolqu 10 setturi ekonomiċi ġodda se nkomplu allura nagħtu iktar importanza fuq korsijiet illi huma varji li jippreparaw liż-żgħażagħ tagħna għal dawn l-industriji ġodda li se nkunu qegħdin noħolqu. Apparti il-proposta ta' MKAS ġdid Fgħawdex, Gvern ġdid Nazzjonalista se jżid l-istipendju b'25%. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar ukoll fil-proposta tal-voucher ta' 500 euro liż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-21 sena għal vjaġġar sportivi u kulturali ħalli jwessaw il-perspettiva sportiva u kulturali tagħhom biex imbagħad jirritornaw f'pajjiżna biex jibnu l-futur tagħhom. Jakkumpanjaw lil Bernard Grech għal din iż-żjara kien hemm ukoll Anne Marie kif ukoll diversi kandidati li se jikkontestaw fuq 13 il-distrett elettorali.